Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma ħejjiet master plan biex għall-ewwel darba Wied iż-Żurrieq jingħaqad mas-Sistema Nazzjonali ta' Drenaġġ. ħabbret dan il-Ministru għall-Enerġija, l-Ambjent u l-Indafa Pubblika Mirjam Dalli meta fil-Parlament l-erba' filgħaxija tkellmet dwar dan l-impell li għandha l-Korporazzjoni biex issaħħaħ l-infrastruttura ta' Wied iż-Żurrieq post infittex minn bosta. Sal-lum Wied iż-Żurrieq fejn wieħed anke jsib numru ta' negozji għadu jaħdem b'fosos privati u fis-snin li ġejjin din hija sitwazzjoni li se tinbidel. Il-korporazzjoni issa għandha master plan komplut għal investiment din nitkellmu investiment ta' madwar 3 miljun euro u dan il-proġett ser ikun qed jindirizza b'mod sostenibbli l-maniġġjar tal-ilma ta' drenaġġ f'din iż-żona turistika u ambjentali sensittiva. Sa tajjeb ngħid li minħabba d-distanza estensiva hemm diversi interventi xiridu isiru. Ħamilha ċara mhux se jkun proġett ta' malajr, imma se jkun proġett li jsir darba u jsir sew. Il-proġett għandu diversi aspetti fosthom il-ħtieġa ta' numru ta' permessi mill-Awtorità tal-Ippjanar. Bil-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma diġà bdiet dan il-proċess. Fil-fatt il-Korporazzjoni hija impenjata li tmexxi l quddiem fi żmien li ġej dan l-investiment strateġiku biex tissaħħaħ l-infrastruttura tal-ilma fil-lokalità. Il-Ministru Dalli tkellmet dwar kif dan huwa post li rridu nieħdu ħsiebu biex jibqa' jitgawda mill-familji u żiedet kif l-investiment li se jsir huwa wieħed serju u sostanzjali. Il-Parlament l-erba' filgħaxija ddiskuta l-estimi finanzjarji tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li għal sena oħra reġgħu indikaw suċċess fuq quddiem nett l-implementazzjoni ta' diversi proġetti li jtejbu l-infrastruttura u jimmiraw għas-sostenibilità ambjentali.